Malta hija inti, meta tirnexxi inti, Malta tirnexxi. Il-ħolma tiegħek hija l-proġett tagħna. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'kitba opinjoni fuq il-ġurnal The Sunday Times. Dr. Abela innota li s-suċċess ekonomiku biex jilħaq il-milja tiegħu irid jissarraf f'opportunitajiet għal Maltin u Lawċin fejn ħadd ma jitħalla lura. F'din il-kitba l-Prim Ministru elenka kif tmexxija għaqlija ta' Gvern Laburista żammet stabbiltà assoluta fi sfond sfidi internazzjonali kbar. Minkejja dan għal Dr. Abela, in-nazzjon Malti kien wieħed reżiljenti. Fis-snin passat Gvern Laburista ħadem qatih biex il-poplu Malti qed jibbenefika minn l-akbar tax cut waħda storika flimkien ma' aktar benefiċċji għal familji u investiment massiġġ fi spazji miftuħa li jagħtu pulmun aħdar liċ-ċittadini u dawk li jżuru l-Malta fost ħafna aktar investimenti oħra. F'dan l-artiklu l-mexxej Laburista innota li fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali u ressaq proposti ambizzjużi illi assiguraw futur mill-isbaħ għaż-żgħażagħ. Fost il-proposti li ħabbar hemm żieda ta' 15% fl-istipendji taż-żgħażagħ. Għotja ta' 1,000 euro għall-istudenti li jistudjaw barra minn pajjiżna, fosthom dak tal-Erasmus ukoll. Brabta mal-proprjetà Dr. Abela ħabbar li l-first time buyers mhux se jħallsu bolla fuq proprjetà ta' anqas minn 300,000 euro. Dan fil-waqt li l-iskema tal-għajnuna brabta mad-depożitu ta' 10% se tiġi estiża. Gvern ġdid Laburista jagħti wkoll għotja ta' 1,200 euro li jkopru l-proċess ta' tiftix għall-proprjetà u l-ispejjeż tan-nutar. Żgħażagħ li jidħlu fid-dinja tax-xogħol full-time jew jiftħu kumpanija tagħhom se jibbenefikaw minn eżenzjoni tat-taxxa fuq l-ewwel 30,000 euro fl-ewwel 3 snin. Ġenituri ta' tfal b'diżabilità se jibqgħu jiġu intaxxati brata ta' ġenituri sa 23 sena. Filwaqt li f'każ ta' diżabilità severa, il-ġenituri jibqgħu ħallsu t-taxxa b'din il-kategorija sa ma jibqgħu jieħdu ħsiebhom. Il-Carers Grant titla għal paga minima dejjem jekk il-poplu Malti wawċi jislef il-fiduċja lil Partit Laburista nhar it-30 ta' Mejju. F'din il-kitba Dr. Abela spjega kif il-politika tal-Partit Laburista se tifoka wkoll fuq bilanċ aktar eku bejn il-ħajja u x-xogħol. Għal din ir-raġuni fl-aħħar jiem il-Prim Ministru Abela ħabbar li Gvern ġdid Laburista se jżid il-lif tal-maternità għal 26 ġimgħa filwaqt li dak tal-paternità se jirdoppja. Dawk illi se jkollhom it-tfal se jaraw lotja titla għal 5,000 euro. Interessanti l-fatt kif kiteb Dr. Abela li Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 13-il sena żied il-pensjonijiet kull sena. Issa Gvern ġdid Laburista se jżid il-pensjonijiet b'50 euro fil-ġimgħa fuq perjodu ta' 5 snin. Aħna nemmnu f'Għawdex bħala gżira tal-villaġġi u post illi jservi bħala eżempju perfett ta' mudell ekonomiku, kompla jinnota Dr. Abela. Gvern Laburista ġdid iwiet illi wettaq diversi miżuri infrastrutturali u soċjali fosthom it-tlestija ta' 100 triq residenzjali fi 3 snin, investiment ta' 45 miljun euro f'kejbil taħt il-baħar bejn Malta u Għawdex u r-rikostruzzjoni tal-iskejjel kollha f'Għawdex biex jitjieb l-ambjent edukattiv. Barra minn hekk qed jiġi proposti vjaġġar b'xejn bil-mixi fuq il-GoZo Channel u żieda fis-sussidju tal-fast ferry għal ħaddiema u studenti Għawċin minn 650 euro għal 800 euro. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela temm jenfasizza l-impenn tiegħu tal-Partit Laburista li jibqa' qrib il-familji f'kull mument, sostnut minn ekonomija b'saħħitha illi qed wassal għal livell rekord ta' impjiegi u finanzi pubbliċi stabbli. Mill-2022 l-hawn ġiet miċħuda l-awsterità favur investiment kontinwu biex jissaħħaħ it-tkabbir ekonomiku u l-ġid ta' kulħadd.